Il-karnival sa jsir bejn 13 u 17 ta' frar. Il-qofol tiegħu jintlaħaq fil-Belt Valletta u l-Florjana. Il-Programm Nazzjonali tal-Karnival Malti ta' din is-sena tħabbar mill-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici u Festivals Malta. Id-Direttur Artistiku tal-Karnival Jason Busuttil fisser il-programm tal-Karnival ta' din is-sena bħala mħejji ħafna. Innota li l-Karnival qed jieħu xejra akbar qabel il-5 tiem uffiċjali tal-Karnival fit-tmiem il-ġimgħa li ġej se tittella edizzjoni oħra tal-Karnival fil-Ħamrun u f'Santa Venera. Is-sibt ħajkonna Karnival by Night li jibda mill-Ħamrun u spiċċa Santa Venera mbagħad il-ħadd filgħodu festa banet fil-Ħamrun. Jiġifieri kienet xi ħaġa li n-nies kienu qed jikkonkorru għaliha xi ħaġa sabiħa wkoll u għedna jankamru fuq għalhekk għamilna serat oħra s-sibt imma l-karijiet jidhru differenti għax jidhru bid-dawl. Il-Ministru Bonnici qal li fil-Karnival ta' din is-sena hemm 39 kumpanija involuta. Irrimarka li ftit huma l-attivitajiet kulturali li jimmobilizzaw daqstant nies minn tfal sa anzjani. Semma li din is-sena wkoll 50 kunsill lokali sa jtellaw attivitajiet varji għall-Karnival f'diversi lokalitajiet f'Malta u Għawdex wara li kisbu fondi mid-diviżjoni tal-Gvern lokali. Jiena nemmen illi tant sar xogħol tajjeb mill-kreattivi anke mill-Festivals Malta li din is-sena se jkollna karnival li ħajkun uniku b'saħħtu ħafna u jinżel tajjeb ħafna mal-poplu Malti Wawċi kollu. Il-kap eżekuttiv ta' Festivals Malta Franza Ġus innota x-xogħol siewi tal-parteċipanti tal-Karnival u l-ħidma sfiqa tan-nies minn wara l-kwinti. Wieħed irid jifhem li l-Karnival peress li għandek dak in-nies kollha għandek dak l-inġenju u l-affarijiet għaddejjin, għandek ħafna affarijiet wieħed joħsib biex mhux biss niġu nieħdu pjaċir fil-Karnival imma nżommu s-saħħa u s-sigurità tan-nies li jiġu bl-aħjar mod. Min-naħa tiegħu iċ-Chairman ta' Festivals Malta Aaron Zara appella lill-pubbliku biex is-sibt 14 u l-ħadd 15 ta' frar jidħol il-belt minn Pjazza Kastilja u joħroġ minn bib il-belt. Appella wkoll il-ġenituri li jtellaw l-itfal sal-Karnival sabiex jagħmluhom xi tip ta' identifikazzjoni f'każ li jintilfu. Intant fi spazju kreattiv qed titella wirja ta' kostumi tal-Karnival li tista' titgawda mill-pubbliku sa 22 ta' frar.